L-Assoċjazzjoni Medika Maltija, il-Malta Police Association u l-UHM Voice of the Workers qed iħeġġu lill-Gvern biex iwaqqaf il-vjaġġi li ġejjin minn pajjiżi milquta mill-coronavirus u b'hekk f'pajjiżna jirbaħ is-sens komun. Pożizzjoni ta' 3 organizzazzjonijiet li tkuntrasta bil-kbir mad-dikjarazzjoni tad-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fearn li qed jisħaq li mhux se titwaqqaf l-ebda titjira mill-Italja. U ddikjara dan fil-konferenza tal-aħbarijiet li sejjaħ biex jikkonferma l-ewwel każ irrappurtat ta' coronavirus f'Malta. Iżda l-MAM, l-MPA u l-UHM appellaw ukoll l-awtoritajiet konċernati biex jimplementaw il-miżuri ta' kwarantina meħtieġa ħalli pajjiżna jevita li tkompli tinxtered din l-influenza. Dan fil-waqt li jsir taħriġ ta' preparazzjoni għal ħaddiema kollha li possibilment ikollhom kuntatt mal-pazjenti. Sa dan it-tant Net News irċieva rapporti li wara l-konferma li f'pajjiżna wasal l-ewwel każ ta' coronavirus, diversi persuni għal darb'oħra ħarġu minn djarhom biex jagħmlu x-xirja tagħhom. Xirja li tidher li kienet waħda akbar minn tas-soltu, aktarx kawża tal-biża' u tħassib ikkawżati mill-virus.